Qed nofru triq mimlija tama u aspirazzjoni, triq ta' fiduċja f'dan il-pajjiż sabiħ. Kien dan l-element ottimizmu favur futur mill-isbaħ li ġabar kollox fid-diskors tal-Prim Ministru Mexxej Laburista Robert Abela waqt id-diskors tiegħu f'Rally Team Malta ġewwa l-MFCC f'Taqali, l-aħħar rally ta' din il-kampanja elettorali għall-elezzjoni tas-26 ta' Marzu. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela spjega li dan il-Gvern mhux qed iwiegħed futur mingħajr sfidi, ma dan kollu qed iwiegħed li jkun sod quddiem l-isfidi li jsib u jaqlibhom f'opportunitajiet. Għax meta tkun kburi b'xi ħadd, meta tkun kburi b'xi ħaġa, tkun tista' taħdem għaliha b'saħħa. Hekk ħdimt u hekk naħdem bħala mexxej Malti kburi kull meta nkun barra pajjiżna nirrappreżentah kif se nkun għada filgħodu. Għax biex titkellem f'isem pajjiżek titmur hemm barra b'wiċċek minn quddiem. Ejduli, insaqsikom lilkom il-lejla, jekk min jistħi jgħid li pajjiżu huwa Malta, kif jista' jmexxih? Dr. Abela tenna li dan kien Partit Laburista li sema lil daw kollha li qed isibu d-diffikultajiet biex bekk ippropona manifest li qed jagħti soluzzjonijiet għall-isfidi. Saħaq li jrid jilħaq iżjed l-aspirazzjonijiet tal-ħaddiema u l-familji. Il-familja tibqa' s-sinsla ta' dan il-pajjiż u kull familja rridu nappoġġjawha. U għax nappoġġjawha innaqsula t-taxxi u nżidula dħul. Meta faqqet il-kriżi mhux biss ħadnilkom ħsieb il-paga, imma żidna fuqha b'inċentivi. U issa irridu nafsu għal kundizzjonijiet aħjar. Il-Prim Ministru saħaq li l-futur għall-Ambjent Malti wkoll se jkun isbaħ. Fejn illum hemm konkret irridu spazji miftuħa, fejn hemm id-duħħan tal-exhaust, irridu spazji ġodda bis-siġar u fejn tiddevertu. Għalhekk 700 miljun euro ta' investiment fuq medda ta' 7 snin. U allura is-Sibt li ġej tisimgħux minn dawk li jridu jġeluk temmen li xejn ma jista' jinbidel. Iva, dan il-pajjiż jista' jkompli jinbidel għall-aħjar. Il-Prim Ministru tkellem fuq l-importanza tad-deċiżjoni tal-poplu nhar is-Sibt li ġej. Aħseb ftit u tintebaħ kemm din hija deċiżjoni importanti u differenti. Staqsi ftit lilek innifsek qatt kont taħseb li lejlet elezzjoni se tisimgħu il-partit tal-oppożizzjoni jibgħatilkom messaġġ biex ma tivvotawx. Li jgħidilkom għamlu li tridu basta ma tappoġġjawx lill-Partit Laburista. Tafu għax jagħmlu hekk? Jagħmlu hekk għax jafu huma stess li mhumiex alternattiva, għax m'għandhomx viżjoni kredibbli, għax m'għandhomx pjan għall-futur. Fuq kollox il-Prim Ministru Robert Abela għamel domandi li l-poplu jrid iwieġeb bil-vot tiegħu nhar is-Sibt li ġej. Il-mistoqsija issa hi kif se naslu għalihom lil min tafdaw, lil min tafdaw imexxi l-ekonomija, lil min tafdaw imexxi biex ikompli jnaqqas it-taxxi, lil min tafdaw bis-sigurtà ta' pajjiżna, lil min tafdaw biex nollu l-standards fl-edukazzjoni u s-saħħa, lil min tafdaw biex inżidu id-drittijiet għal kulħadd. Wieġbu dawn id-domandi bil-vot tagħkom. Kien hawn il-Prim Ministru Robert Abela temm appell favur fiduċja lil Team Malta biex imexxi lill-pajjiż il quddiem. Ejja nuru li Team Malta lest mill-ġdid biex imexxi l-pajjiż. Ejja kull ħolma tagħkom nagħmluha realtà flimkien
mal-istudenti, flimkien mal-familji, flimkien mal-anzjani, flimkien mal-negozji, flimkien mal-ħaddiema. Malta, flimkien, il-futur